In-nefqa fuq persuni maħtura fit-tmexxija ta' entitajiet u korporazzjonijiet pubbliċi hija anqas illum minn kemm kienet fi żmien Gvern Nazzjonalista. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kien jieħu sehem fil-programm dis-sett. Fuq chairmanship u bordijiet qed nonfqu $250,000 inqas milli kien qed jonfoq il-Gvern ta' qabel. F'disset il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-Università Amerikana f'Malta, ħabbar li diġà ingħatat ċertifikazzjoni ta' akkreditazzjoni lil żewġ korsijiet ta' din l-Università. ċertifikazzjoni li tieħu ħsiebha l-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Għolja li ma' kummissjoni taħdem mod indipendenti mill-Gvern. Jien informat li sissa hemm ċertifikazzjoni jekk ninser żball fuq żewġ korsijiet diġà li din hija proċess serju ħafna. Immexxi minn Martin Scicluna li persuna li meta għandha bżonn tkun kritika ta' dal-gvern ma tiddejjaq xejn tkun kritika u sewwa jagħmlu li jduru l-proċessi kollha u jkunu sodi ħafna f'dak li qegħdin jagħmlu. Il-Prim Ministru semma wkoll il-proġetti fil-qasam tas-saħħa fosthom fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u sostna kif l-impjiegi tal-ħaddiema ta' dan l-isptar huma garantiti. Tkellem ukoll dwar l-Malta u spjega kif se tkun qed tinvesti għall-ewwel darba barra l-pajjiż, prova oħra ta' kif qed tinbidel din il-kumpanija. Rigward is-sitwazzjoni ta' traffiku u l-proposti li din isiru, il-Prim Ministru sostna li qabel xejn l-ewwel iridu jibdew jinħassu riformi li għaddejjin fis-settur tat trasport pubbliku, semma t-tliet binarji li fuqhom qed issir ħidma. Tridu ħarsu lejn dawn l-improvements, il-frekwenza, il-puntwalità u li jkunu qrib fil-postijiet fejn in-nies iridu jmorru. F'disset Muscat ġatenna li huwa kontra l-abort u ċaħat li friżar tal-embrjuni fil-proċess tal-IVF huwa forma oħra ta' abort. Jien kontra l-abort, kemm ċirkostanzi normali, kemm ċirkostanzi eċċezzjonali ma naqbilx mal-abort. Qed ngħid jekk għandna l-friżar tal-embrjuni f'ċirkostanzi eċċezzjonali, diġà daħal il-kunċett, jien dak il-kunċett nixtieq li nwessaw. Issa naf li qed f'minoranza fil-pajjiż irid inkompli nfiem lin-nies dan il-punt.